Tlestit l-ewwel fażi tal-proġett tat-Triq Taċ-Ċawsli bejn Ħaż-Żabbar u ż-Żejtun u bdiet it-tieni fażi li tinkludi l-bini ta' kursija ġdida għar-roti u passaġġ għall-mixi ma' ġenb il-karreġġjata l-ġdida l-karozzi li tlestiet ix-xahar illi għadda. Infrastruttura Malta qalet illi fl-aħħar xhur il-karreġġjata li kienet twassal lejn iż-Żejtun ingħalqet u reġgħet tinbniet fuq pedamenti ġodda. Ix-xogħol kien jinkludi tneħħija ta' radam u floku saret struttura b'saħħitha magħmula minn kważi 1800 blokka tal-franka u 3000 tunnellata konkos. Spjegat li f'Diċembru li għadda l-karreġġjata ġdida ta' żewġ korsiji ingħatat l-ewwel kissijiet ta' asfalt. Din il-karreġġjata nfetħet fid-direzzjoni miż-Żejtun lejn Ħaż-Żabbar, waqt li n-naħa l-oħra tat-triq ingħalqet biex tinbidel f'korsija għar-roti fiż-żewġ direzzjonijiet u passaġġ pavimentat għall-mixi. It-triq kollha se tinfetaħ fiż-żewġ direzzjonijiet qabel is-sajf malli titlesta din il-fażi tal-proġett li qed isir b'investiment totali ta' aktar minn 4 miljun euro. Fl-istess waqt se tiġi installata wkoll sistema ġdida ta' dwal. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta Ħaż-Żabbar dispjega li biex jitnaqqas ir-riskju tal-arar saret sistema ġdida ta' 2,5 kilometri għal ġbir tal-ilma tax-xita li tqabdet ma' ġibjun fil-post. Fil-ġenb inbenaw konħajt tas-sejjieħ biex jifret it-triq mill-għelieqi li hemm biswita. Biex tissaħħaħ id-distribuzzjoni tas-servizzi tpoġġew aktar minn 3 kilometri ta' pajpijiet ġodda għas-servizzi tal-ilma, dawl u telekomunikazzjoni, kif ukoll katusi ġodda għad-drenaġġ. Intant, il-pajsaġġ fejn issa hemm is-siġar Taċ-Ċawsli se jibqa' hemm biex jifret il-karreġġjata tal-karozzi mill-parti tat-triq li se tkun apposta għar-roti u l-mixi. Dan fil-waqt li se jitħawlu 21 siġra oħra Taċ-Ċawsli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.